Ħaj, jiena Luke Desira u għal dawn l-aħħar 10 snin kont qed ngħin il-kumpaniji biex ikun jistgħu jimplementaw ISO certification fil-kumpaniji tagħhom. Daqsxejn background fuqi l-ewwel xogħol li kelli kien ta' R&D engineer ma' Medical Device Company ġo Malta li hija international company fej bażikament indunajt kemm ħafna proċeduri ma kienux qed jgħinuni biex inkun nista' naħdem. Kemm intikom eżempju, biex inkunu nistgħu nbidlu formola, rridu nibdew formola oħra li kienet bejħodu ieħor 15-il page twila. Li dak ħassejtu environment li jien ma stax naħdem fih għax kienet iwaqqaf li mill-kreattività tiegħi. It-tieni xogħol li kelli kien ma' construction company fej bażikament xogħol kien li ngħinhom jissettjaw kumpanija ġdida within the group of companies, imma kont sorpriż meta ngħid li ma kellhomx proċeduri ta' kif isiru l-affarijiet, ta' kif għandha tinħareġ quote, ta' kif għandu jinħadem il-profit and loss wara li nlestu xi tip ta' proġett u ngħid li laqqas dak ma kien setup tajjeb biex wieħed ikun jista' jkun l-iktar produttiv waqt il-ġurnata tax-xogħol tiegħu. In the meantime kont qed nagħmel masters mal-Università ta' Malta fuq management systems li jistgħu jgħinu lill-kumpaniji biex ikunu jimprovjaw u iltqajt ma' ISO 9001 bħala wieħed mill-management systems differenti li kont qed nara waqt ir-riċerka tiegħi. U ISO 9001 ħareġ bħala standard li kellu r-requirements kollha li xtaqt jiena bħala management system biex ikun jista' jgħin il-kumpaniji biex jimprovjaw. Huwa standard li xi klijenti jew suppliers ikunu jixtiequ mingħand il-kumpaniji li jaħdmu magħhom u speċjalment applika għal kumpaniji f'Malta, il-Gvern ta' Malta jagħti funding differenti biex kumpanija tkun tista' tiġi ISO 9001 certified u anka certified għal ISO certifications oħra. Jiġifieri 10 snin ilu iddeċidejt li ħanuża ISO certification bħala l-foundation li bih ħankun qed ngħin il-kumpaniji isibu triq tan-nofs. Jiġifieri la jkollhom wisq proċeduri li twaqqaf il-kreattività, imma laqqas ikollhom xejn proċeduri li dejjem qisek trid tibda mill-bidu. Allura, mingħajr ma ndumu iktar, nistgħu naslu għal punt fuq it-topics li ħankun qegħdin nitkellmu fuqhom illum, fej prattikament ħanibdew ħanaraw daqsxejn il-history minn fejn ġie ISO 9001 u x'inhu l-proċess tal-implementation. Ħanaraw x'inhu huma l-clauses tal-standards, l-10 clauses li għandu l-ISO 9001 standard, imma tajjeb ngħidu li management systems li huma bbażati fuq ISO certification għandhom l-istess struttura tal-clauses li ħankun qegħdin nitkellmu fuq waqt dan l-standard. Ħanaraw x'inhu documentation li hemm bżonn għal ISO 9001 certification. Ħanaraw is-supporting system x'inhu l-attivitajiet li rridu nagħmlu biex inkunu nistgħu nħadmu ISO certification. Ħanaraw bħala internal u external audits x'inhu il-punt tagħhom meta nagħmluhom u għalfejn nagħmluhom u ħanaraw x'inhu l-affarijiet li rridu jsiru to maintain your ISO certification biex iżommu l-ISO certification tagħkom. Mela, bażikament bħal ħafna mill-affarijiet fid-dinja, sfortunatament ISO certification ġie maħluq waqt gwerra. Waqt World War I, l-Allies kellhom problema fejn prattikament kienu qegħdin jitfgħu il-bombi fuq l-għadu tagħhom imma il-bombi ma kienux qegħdin jisplodu. Li kienet problema imma ma kienx problema enormi. Ma kienx problema żgur daqs il-problema li kellhom f'World War II. Fejn prattikament f'World War II kienu qegħdin il-bombi jisplodu fil-fabbriki tas-subcontractors tagħhom li ovvjament din kienet problema għax number 1 kienu qed imutu n-nies imma probabbilment fil-kuntest ta' gwerra kienet iktar problema li kien qed jiġi disrupted, kien qed jinbidlu l-pjanijiet ta' manufacturing għal bombi biex ovvjament ikunu jistgħu jużawhom waqt il-gwerra. U minn hemmhekk l-Allies ħarġu bl-idea li jgħidu lis-subcontractors kollha tagħhom biex ikunu jistgħu jikdbu il-proċeduri ta' x'inhuma s-sistemi li qegħdin jużaw biex ikunu jistgħu jimmanifatturaw il-bombi tagħhom. Ovvjament, kulħadd għamel il-proċeduri imma kif ovvjament setgħu jistennew kulħadd kiteb il-proċeduri kif hu jaħseb li hu l-aħjar. U l-Allies kellhom problema kbira biex ikunu jistgħu jifhmu il-modi differenti, s-sistemi differenti li l-kumpaniji, subcontractors id-differenti tagħhom użaw biex ikunu jistgħu
jiddokumentaw il-proċeduri tagħhom. U minn hemmhekk ħareġ l-ewwel standard fejn bażikament l-allies qalulhom mela meta ħadd tikdbu is-sistemi ta' kif intom qegħdin tipproduċu il-bombi tagħna użaw daw il-guidelines biex tkunu tafu kif għandha tinkiteb management system biex ovvjament ta' kulħadd tkun bl-istess struttura biex jibdew jifhmu daqsxejn minn fejn ġejja il-problema. U prattikament dik kienet l-ewwel version ta' management system li kienet ħarġet. Ovvjament iktar ma beda jgħaddi żmien l-standard beda jiġi evolved. L-ewwel version tal-standard ISO 9001 ħarġet fin-1987 u bejwieħed u ieħor l-standard jiġi updated qisu kull 8 snin. L-aħħar version ġiet updated fi-2015 u l-version ta' qabilha kienet 2008. Jiġifieri, meta qegħdin naraw ISO 9001:2015 qegħdin naraw il-version tal-standard. U l-standard iktar ma beda jgħaddi żmien iktar beda jiġi tailored għal service-based company. Naturalment, fi żmien il-gwerra id-dinja kienet ħafna iktar manufacturing-based, iktar ma beda jgħaddi żmien id-dinja bdiet tiġi ħafna iktar service-based u allura l-standard ukoll ġie adattat u mibdul biex ikun jista' jikkejterja għal kumpaniji li jaħdmu fis-service business. Ġifieri, kull tip ta' knowledge background li għandkom fuq x'taħsbu li huwa ISO certification, napprezza kieku għalissa titfoħ daqsxejn fil-ġemp u tidħlu għal di training session b'moħħ miftuħ fuq xi ġifieri ISO certification. L-standard tista' tinterpretah b'modi differenti u jiena minħabba l-background tiegħi li jien dejjem xtaqt li ngħin il-kumpaniji jsibu triq tan-nofs, jiġifieri la jkollhom ammont kbir ta' proċeduri, ma fl-istess ħin laqqas ma jkollhom xejn, dejjem rajt kif kemm jista' jkun issimplifikajt l-standard b'mod li l-klijenti tiegħi jkunu jistgħu jieħdu l-improvement li hemm bżonn mis-certification imma li fl-istess ħin l-standard ma jwaqqafniex milli nkunu nistgħu naħdmu għax id-dinja diġà ikkumplikata biżżejjed. Mela, naraw daqsxejn il-timeline, il-proċess tal-li kumpanija tkun trid tgħaddi minnu biex tiġi ISO certified. L-ewwel step li qegħdin naraw huwa il-gap analysis, fejn fil-gap analysis prattikament impoġġu flimkien u naraw daqsxejn x'inhuma s-sistemi li bħalissa qegħdin tużaw biex taqdu lill klijenti tagħkom kif qegħdin tagħmlu s-sales process, purchasing process, operational processes u jekk għandkom xi sistemi oħra bħal pereżempju kif qegħdin tiġbru l-feedback minn il-klijenti tagħkom, jekk għandkom xi lista ta' suppliers li s-soltu taħdmu magħhom u jekk li dawk is-suppliers tagħmluhom xi tip ta' evaluation u minn hemmhekk ħanaraw x'inhuma s-sistemi li għandkom bħalissa u x'inhuma r-requirements tal-standard. U minn hemmhekk ħankunu nistgħu naraw il-gap ta' fejn qegħdin għal fejn hemm bżonn tkunu biex tkunu compliant mal-ISO 9001 standard. Kif ħajkonna gap analysis lesta mmorru għall-implementation, fej prattikament fl-implementation ħanaraw x'inhuma l-steps u l-proċeduri u s-sistemi li rridu nimplementaw fil-kumpanija tagħkom biex ovvjament nibridġjaw dak il-gap biex dak li tkunu qegħdin tagħmlu intom bħala kumpanija huwa dak li jitlob l-standard u ħanaraw daw is-sistemi qegħdin jaħdmu. L-aħħar pass li tridu tagħmlu biex tkunu tistgħu tiġu certified hija ovvjament li tikkuntattjaw certification body biex ikun jista' jgħinkom fis-certification. Malajr x'inhuma l-benefiċċji ta' ISO certification huwa management by data, ġifieri l-standard ħajkun qed jgħodlobna biex aħna niġbru xi ċerta tip ta' informazzjoni kemm bħala objectives, informazzjoni fuq il-proċessi tagħna u ovvjament meta qegħdin niġbru dit tip ta' informazzjoni, il-management tal-kumpanija jista' jieħu deċiżjonijiet based on data, mhux based on hunches jew based on x'naħseb. Ħajkonna n-numri, ħajkonna l-fatti biex ikunu qed jgħinuna nieħdu d-deċiżjonijiet b'mod xjentifiku u konkret. It-tieni benefiċċju huwa reduce wasted time. Ħafna midrabi meta nkunu qegħdin naraw il-proċessi tagħna, meta nkunu qegħdin naraw il-proċessi tal-kumpanija tagħkom, ħanaraw ħanibdew nistaqsu għalfejn din qed issirek u għalfejn din qed issirek. Billi ġast nistaqsu l-kelma għalfejn, why, ħankun qegħdin naraw affarijiet li forsi qegħdin isiru għax dejjem ġraw hekk. Jiġifieri, waqt il-proċess ta' ISO certification ħajkun hemm ħafna minn dawn l-opportunitajiet fejn niskopru affarijiet li bħalissa qegħdin isiru hekk għax dejjem saru hekk imma li forsi m'hemmx għalfejn isiru b'dak il-mod. U iktar ma nsibu minn dawn l-affarijiet, iktar ħankun qegħdin naqsu il-ħela ta' ħin
li jkun qed isir forsi f'sistemi li evolvew matul iż-żmien imma li ma kinux eżatt għandna bżonnhom. It-tielet ħaġa hija li jekk inti ħadd involvi l-istaff tiegħek biex ikun jista' jgħinek tara kif tista' timprovja l-kumpanija tiegħek, l-istaff ħajħossu li huwa parti mill-kumpanija, ħajħossu li l-opinjoni tiegħu hija stmata u allura għandna nistennew li l-istaff ħajkun iktar motivat għax il-kumpanija li jaħdem magħha qed tapprezza l-opinjoni tiegħu. U issa ngħaddu direttament għall-standard, għall-clauses tal-standard. Prattikament l-standard għandu 10 clauses u dawn il-clauses huma maqsumin huma komuni għal management systems l-oħrajn. Ġifieri, jekk nieħdu ISO 14001 ħajkollu l-istess 10 clauses, jekk nieħdu ISO 27001, 45001, dawn il-management systems differenti kollha ħajkollhom l-istess layout, l-istess struttura ta' 10 clauses imma ħajkollhom il-focus differenti. Ġifieri pereżempju, ISO 27001 ħajkun qed jiffoka fuq information security, ISO 14001 ħajkun qed jiffoka fuq l-environment, ISO 45001 ħajkun qed jiffoka fuq il-health and safety, imma kollha qegħdin jużaw l-istess struttura. Meta qed naħdem mal-klijenti, nieħu pjaċir meta nibdew b'ISO 9001. Għalfejn? ISO 9001 huwa quality management system. Issa, xi ġifieri kwalità? Kwalità ġifieri tagħti lill-klijent dak li wettu, ġifieri ħajkonna requirements biex inkunu nafu x'wednieh u ħantuh dak li wednieh. Ġifieri ħajkonna sistema ta' operations, sistema ta' implementation fejn prattikament lill klient qed intuh dak li wednieh. Billi ħanaraw is-sales u l-operations ħankunu qegħdin nilħqu prattikament it-topics l-iktar importanti li l-kumpanija tagħkom tagħmel biex taqdi lill-klijent tagħkom. Li dak huwa s-sistema ta' ISO 9001. Meta nieħdu perspettivi oħra bħal 14000, bħal l-ambjent, bħal health and safety, bħal information security, ħanerġgħu naraw daw is-sistemi li aħna nużaw mal-klijenti tagħna biex inkunu nistgħu ntuhom is-servizz jew il-prodott li nkunu wednihom. Imma ħanieħduha perspettiva differenti. Ħanieħduha perspettiva jew tal-ambjent, jew tal-health and safety, jew tal-information security. Jiġifieri, meta nibdew b'ISO 9001 ħajkonna l-foundation fuq xiex nibdew biex jekk ħanaraw għal ISO certifications oħra ħankunu nafu fuq xiex irridu niffukaw fejn jidħlu dawn l-elementi id-differenti. Jiġifieri, jekk nibdew naraw il-clauses, l-ewwel 3 clauses onestament ma jgħidux ħafna affarijiet. Clause 1 qed titkellem fuq overview ta' x'inhu l-ISO certification li qegħdin nitkellmu fuqha u jiena nieħu gost indaħħal l-organization chart biex qisu mill-ewwel nibdew naraw daqsxejn in-nies li huma involuti f'din il-kumpanija. Fit-tieni clause ħanitkellmu fuq il-purpose tal-standard, min ħajkun qed jaċċessah dal-standard, informazzjoni li hija mhux eżattament useful. Fit-tielet clause ħankun qegħdin nitkellmu fuq terms and definitions, jiġifieri ħankun qegħdin naraw x'huma l-acronyms li tużaw intom bħala kumpanija, ġifieri pereżempju PO tfisser purchase order. Ħalli jekk dak li jkun qed jara id-dokumenti tagħkom ikollu referenza ma xiex jimxi għal dawn l-acronyms. Kif spjegajt l-ewwel 3 clauses mhumiex eżattament useful. Imma minn clause 4 il-qudiem l-istandard ħajibda jgħinna nimpruvjaw il-business. Fi clause 4, l-istandard prattikament jitlobna biex naraw x'inhuma l-internal u l-external issues tal-kumpanija. Meta qed ngħidu issues mhux qed ngħidu problemi, jiġifieri qegħdin ngħidu affarijiet li rridu nikkonsidraw. Hawnhekk fejn ħanagħmlu prattikament SWOT u PESTEL analysis. SWOT hija strengths, weaknesses, opportunities u threats. PESTEL hija political, economical, social, technological, legal u environmental analysis biex naraw x'inhuma l-affarijiet kemm internal, ġifieri li għandna kontroll fuqhom, u kemm external li m'għandniex kontroll fuqhom li jistgħu jaffettwaw lill-kumpanija tagħna kemm b'mod pożittiv u kemm b'mod negattiv. It-tieni ħaġa li jitlobna naraw l-istandard fi clause 4 hija l-interested parties. Jiġifieri min huma n-nies li b'xi mod jew ieħor għandhom interess fil-kumpanija tagħna. Nistgħu nieħdu shareholders, il-klijenti, il-ħaddiema, suppliers, entitajiet tal-gvern, dawn huma kollha tipi ta' interested parties li b'xi mod irridu naraw li l-management system tagħna
qiegħda tħares il-bżonnijiet ta' dawn l-interested parties. L-aħħar ħaġa li ħanaraw fi clause 4 hija l-scope of the QMS, scope of certification. Fejn dawn huma bażikament ġabra ta' 4-5 kelmiet ġieli ftit iktar ukoll li bihom ħanamlu summary ta' x'tagħmel il-kumpanija tagħkom. Ġifieri, pereżempju, kumpanija li tagħmel il-kċejjen nistgħu ngħidu design and manufacture of kitchens. Huwa eżempju. Jew nistgħu ngħidu manufacturing of plastic molded injection parts. Jew nista' ngħidu provision of accountancy and corporate services. Ġifieri dawn huma ftit kliem li ħanużaw biex niddiskrivu overall x'tagħmel il-kumpanija tagħna. Dawn il-ftit kliem ħajkunu fuq iċ-ċertifikat once li tiġu ISO 9001 certified. Tajjeb ngħidu li dawn il-clauses sfortunatament hemm element ta' repetizzjoni fihom. Jiġifieri għalissa ħankunu qed induru il-clauses waħda waħda u ħankun qed nitkellem fuq it-topics differenti, iktar tard ħanerġgħu naraw l-affarijiet b'mod mingħajr repetizzjoni u b'mod daqsxejn iktar strutturat u sistematiku li żviluppajt jien ta' kif nistgħu naraw dan l-standard. Clause 5 qiegħda titkellem fuq leadership. Leadership hija fejn bażikament mit-top management. It-top management irid ikun committed għall-improvement u irid ikun committed għalli jagħti lill-klient dak li nkunu wednieh. Jiġifieri customer focus. Tieni ħaġa li ħannaraw hija l-quality policy li qisha il-vision u l-mission tal-kumpanija x'jiġifieri kwalità għall-kumpanija tagħkom. Fejn tixtiequ taslu u hawnhekk fejn ħanużaw kliem sabiħ bħal we are committed to providing the client with an excellent service and on-time service. Fejn dawn huma kliem li aħna nistgħu nużawhom pjuttost freely imma meta niġu għal quality objectives f'clauses iktar tard ħanaraw kif dawk il-kliem irdu ndawruhom f'numri. L-aħħar ħaġa li ħannaraw fi clause 5 ta' leadership hija leadership towards continual improvement. Dejjem ngħid li meta tiġi ISO certified ma jfissirx li għandek livell internazzjonali ta' kwalità u s-servizzi u l-prodotti li qed toffri inti huma eċċellenti, imma ifisser li inti għandek management system li biha taf x'inhuma l-affarijiet li sejrin tajjeb u li sejrin ħażin u dawk li sejrin tajjeb u ħażin ukoll ħadkun taf x'inhuma l-affarijiet li qegħdin jikkawżaw biex jiġri hekk. U allura ħankunu dejjem nistgħu nimpruvjaw l-affarijiet minn sena għal sena li dak huwa l-punt ta' continual improvement u dak huwa l-punt ta' management system. Fi clause 6 ħankunu qegħdin nitkellmu fuq ir-riski u l-opportunitajiet li prattikament ħankunu identifikajna fi clause 4. Fi clause 4 tiftakru semmejna fuq l-internal u l-external issues jew factors tal-kumpanija fejn identifikajna SWOT u pestle analysis biex naraw x'inhuma l-affarijiet li għandhom effett pożittiv, ġifieri opportunities, u negattiv, ġifieri risks għall kumpanija tagħna. Hawnhekk fi clause 6 ħa nipprioritizzawhom dawk ir-riski u l-opportunitajiet, ħa naraw li huma l-iktar elementi li rridu niffukaw biex ir-riski nkunu nistgħu nimmitigawhom, inwaqfuhom milli jiġru u l-opportunitajiet ħaraw x'nistgħu nagħmlu biex inkunu nistgħu nieħduhom. Fil-quality objectives ħa naraw goals ħajkonna numri li l-objectives irridu jkunu smart li they relate li għandhom x'jaqsmu mal-quality policy. Jiġifieri, jekk fil-quality policy pereżempju għadna li ħajkonna an on-time delivery bħala objective li huwa smart tfisser specific, measurable, attainable, realistic u timely. Objective għal on-time deliveries ħanajdu meta qegħdin nagħmlu jekk għall-eżempju nieħdu kumpanija li tagħmel il-kċejjen, jekk ħanagħmlu on-time delivery ta' kċina, mela pereżempju ngħidu 97% of our kitchens will be delivered on time throughout the year. Li hemmhekk il-goal huwa specific għax nafu li qegħdin nitkellmu fuq il-ħin, measurable għax għandna numru 97%, attainable għax nafu li mill-esperjenza tagħna bejn wieħed u ieħor kważi kċejjen kollha niddeliverjawhom fil-ħin, realistic u li nistgħu niġbruha dik l-informazzjoni
u timely għax għadna matul il-perjodu ta' sena sħiħa. Planning changes li huwa l-aħħar requirement ta' clause 6 fej prattikament ħankunu qegħdin naraw x'inhuma s-sistemi li jrid ikollna in place biex inkunu nistgħu nilħqu daw ir-risks u l-opportunities u ta' kif ħanaraw li nilħqu il-quality objectives. Fi clause 7 ħankunu qegħdin nitkellmu fuq ir-riżorsi li għandna bżonn bħala kumpanija biex inkunu nistgħu nagħtu lill-klijenti tagħna is-servizz jew il-prodott li ħankunu wednieh. Fejn jidħol clause 7, jiġifieri ħanaraw kemm bħala equipment, kemm bħala nies u kemm bħala documented information. Equipment qegħdin nitkellmu kemm l-għodda fiżika li nużaw biex naħdmu ġifieri jekk aħna kumpanija iktar teknika, iktar b'affarijiet xogħol hands-on, ħajkollna il-magni li nużaw on-site għand il-klijenti jew fil-fabbrika tagħna, imma anke nistgħu nirreferu għal equipment bħal computers, il-mobiles, il-vannijiet, il-karozzi li nużaw on a day-to-day basis biex inkunu nistgħu nagħtu s-servizz jew il-prodott tagħna lill-klijent. Tip ieħor ta' equipment li ħan nitkellmu fuq huwa l-infrastructure. L-infrastruttura li intom għandkom bħala kumpanija biex tkunu tistgħu tħadmu il-kumpanija tagħkom. Jiġifieri hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq l-uffiċċju, qegħdin nitkellmu fuq l-internet connection, qegħdin nitkellmu fuq il-provision tad-dawl, ta' electricity. Ovvjament, based on the risk factors li għan identifikaw, ġifieri pereżempju, jekk intom software house li għandkom l-informazzjoni u s-software tal-klijenti tagħkom qed jaħdem f'servers li għandkom fil-kumpanija tagħkom, ovvjament ma nistgħux naffordjaw li jmur l-internet u li jmur id-dawl. Allura, f'dak il-każ ħajkonna backup internet u ħajkonna backup electricity just in case jew id-dawl jew l-internet imur biex ovvjament aħna we're going to mitigate that risk, ħan waqfu il-riskju mill-li jiġri milli l-klient tagħna nieqfu mill-intuhom is-servizz li ħankunu wednihom. It-tieni ħaġa bħala riżorsa li għandna bżonn biex inkunu nistgħu nagħmlu x-xogħol li probabbilment hija l-iktar riżorsa importanti huma n-nies. Fejn jidħlu n-nies ħanaraw li n-nies għandhom il-kompetenzi li għandhom bżonn biex ikunu jistgħu jagħmlu x-xogħol u ħanaraw x'tip ta' training huwa adattat għal dat tip ta' nies. Ovvjament, l-ISO 9001 u ISO certifications oħra, management systems oħra, jistgħu jiġu implementati minn stili differenti ta' kumpaniji. Semmejt kumpaniji li jagħmlu software, li jagħmlu l-kċejjen, sptarijiet, grocers. Il-tip ta' kumpanija li tista' tapplika ISO certification, l-industri huma varji, ħafna prattikament huma l-industri kollha tad-dinja. Jiġifieri, l-istandard qatt ma jista' jgħidlek x'inhuma l-affarijiet eżattament li trid tagħmel, qatt ma jgħidlek trejnja lil persuna tiegħek fuq daw il-lista ta' affarijiet li huma tekniċi, għax ovvjament jaf ikunu relevanti ħafna għal kumpanija minnhom imma jaf ma jkunu relevanti xejn għal kumpanija li hija f'industrija oħra. Jiġifieri, fejn jidħlu n-nies pereżempju, l-istandard li ħajitlob minnha huwa li aħna naraw li n-nies għandhom l-skills li għandhom bżonn biex ikunu jistgħu jagħmlu x-xogħol mitlub minnhom skont il-job description. Jekk hemm xi skills nieqsa, ħanaraw kif ħantuhom it-training. Once li nagħtu xi tip ta' training, ħanaraw kif ħajkollna training records to prove biex ikunu nistgħu nuru li dak it-training ikun actually sar. It-tielet tip ta' informazzjoni ta' support li għandna bżonn biex inkunu nistgħu naqdu lill-klijenti tagħna huwa documented information. Li huma l-karti, li huma s-software, l-Excel sheets, il-Word documents, il-modi differenti li aħna nużaw biex niġbru l-informazzjoni u biex nikkomunikaw mal-klijenti, mas-suppliers u anka internament. U dawk huma tliet affarijiet li nieħdu into consideration min-naħa ta' Clause 7. Clause 8 ħanitkellmu fuq ix-xogħol il-propja li intom tagħmlu bħala kumpanija. Fej prattikament qegħdin nitkellmu fuq kif ħaniġbru ir-requirements tal-klijenti tagħna u ħajkonna xi tip ta' agreement in place mal-klient fuq kif isir ix-xogħol li nistgħu ngħidulu is-sales, ħanaraw kif ħanoħolqu l-prodott u kif ħanagħtu l-prodott lill-klient li huwa l-operations u ħanaraw x'tip ta' quality control systems għandna in place biex inkunu nistgħu naraw li l-prodott u s-servizz li qed nagħtu lill-klijenti tagħna huwa eżattament dak li xtaq il-klient. Għal darb'oħra, jekk ħanitkellmu fuq
grocer u ħanitkellmu fuq kumpanija li tagħmel is-software, ovvjament li tiġbor ir-requirements tal-klient u li jkollok kuntratt mal-klient huwa totalment differenti. Fil-każ tal-grocer jew tas-supermarket tkun taf li klient irid prodott partikolari għax iġibu prattikament ħdej il-cash biex ikun jista' jħallas direttament. Jekk qegħdin nitkellmu fuq kumpanija tas-software, ovvjament irid jgħaddu minn proċess ħafna iktar komplikat u dettaljat biex ikun jistgħu joħorġu requirements ta' dak is-software biex tinħareġ il-quote, l-steps huma ħafna iktar komplikati. U ovvjament fi Clause 8 l-ISO certification, l-ISO 9001 certification ma jistax jgħidilna li pereżempju inti bil-fors trid tiffirma kuntratt mal-klijenti tiegħek għax immaġina tmur tixtri kartuna ħalib u jgħidulek biex tiffirma kuntratt. Jiġifieri, ir-requirements tal-istandard ħajħorġu skont ir-riski u l-opportunitajiet li ħankunu identifikajna fi Clause 6. U li minn hemmhekk ħanaraw kif nistgħu nimmitigaw dawn ir-riski. Clause 9 hija performance evaluation. Ovvjament, aħna ħankunu qegħdin nagħmlu x-xogħol u ħankunu qegħdin naraw kif nistgħu nimprovjaw il-business tagħna imma kif semmejt fil-bidu management by data. Biex inkunu nistgħu nagħmlu din, irridu niġbru d-data u t-tip ta' data li niġbru prinċipalment hija customer satisfaction fejn prattikament ħankunu qegħdin naraw li l-klijent huwa kuntent bis-servizz li qegħdin noffru, analysis and evaluation tal-key processes tagħna, jiġifieri il-proċess tas-sales, il-proċess tal-operation, il-proċess tal-purchasing biex ħankun qegħdin naraw kif nistgħu immorru fejn qed immorru tajjeb, fejn qed immorru ħażin u kif nistgħu nimpruvjaw, ħankun qegħdin niġbru informazzjoni wkoll fuq l-internal audit u l-management review li ħankun qed nitkellem fuqhom daqsxejn iktar tard. L-aħħar clause qegħdin nitkellmu fuq prattikament continual improvement. Non-conformities hija meta jkollok xi ħaġa li marret ħażin. Ovvjament aħna umani nistgħu niddiżinjaw proċessi u sistemi kemm irridu, imma aħna xorta nibqgħu umani u żbalji xorta jaf jibqgħu jittieħdu. Imma l-importanti li minn dawn l-iżbalji dejjem inkunu qegħdin nitalmu biex kemm jista' jkun l-istess żball ma nirrepetuhx iktar minn darba. Allura, meta ħajkun hemm xi tip ta' non-conformity, jiġifieri xi ħaġa ġrat ħażin, ħanagħmlu kapa li hija corrective u preventive action. L-idea ta' kapa hija li meta xi ħaġa ġrat ħażina diġà jew qed nantiċipaw li xi ħaġa jaf tmur ħażin, jiġifieri identifikajniha qabel, tajjeb li nagħmlu kapa. Kapa hija mod strutturat ta' kif nistgħu nimplementaw improvement fil-kumpanija tagħna. Fejn prattikament ħanibdew l-ewwel ħaġa ħanidentifikaw x'ġara ħażin u ħansolvu l-problema għal dak il-klient. Ejja nieħdu eżempju sempliċi. Mela konna qegħdin nagħmlu delivery lill klient tagħna u waqaf il-van. L-ewwel ħaġa li ħanagħmlu hija ħanaraw kif nistgħu nabbu x-xogħol jew ħanerġgħu dak il-van b'xi mod jew ieħor nistartjaw biex ikun jista' jkompli sejjer fi triqtu lejn il-klient, jew ħanieħdu van ieħor biex ix-xogħol jasal għand il-klient b'van ieħor. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa ħanifhmu ir-root cause. X'kienet ir-raġuni għalfejn dal-van waqaf. Biex minn hemmhekk nistgħu nsibu xi tip ta' soluzzjoni ta' kif ma jerġax li jaqaf darb'oħra. Ejja nagħtu eżempju. Mela waqaf il-van. Għalfejn waqaf il-van? Għax bla petrol, għax mhux qed nagħmluhlu maintenance, għax ħabat, hemm ħafna raġunijiet differenti għalfejn jista' jkun waqaf. Jekk pereżempju għax waqaf bla petrol, mela kif nistgħu nagħmlu biex we make sure li l-van dejjem ikollu l-petrol jew id-diesel qabel ma jitlaq. Jekk għax ma minnilux il-maintenance u marru xi ħaġa, mela kif ħanamlu biex nimplementaw sistema ta' maintenance biex il-van tagħna dejjem ikun available għal meta għandna bżonnu. Jiġifieri fit-tielet ħaġa ħanaraw fit-tielet step tal-proċess tal-kapa ħanifhmu fit-tieni step ħanifhmu x'in ir-root cause, fit-tielet step ħanimplementaw xi ħaġa biex naraw li l-iżball li ġara oriġinarjament ma jerġax jiġri. Fir-raba' step ħanħallu daqsxejn xhur jgħaddi u ħanaraw li s-sistema li implementajna actually solviet il-problema li kellna inizjalment. Ġifieri, il-kliem continual improvement rajni ħafna drabi u ħanerġaw narawh iktar rajni f'standards fil-sections differenti. Skużawni. Ġifieri,
Ħanitkellem daqsxejn malajr fuq mapping out the key processes, fuq x'inhuma l-affarijiet li rridu naraw meta qegħdin niddokumentaw il-proċessi tagħna u mbagħad ħanerġa' ndur il-clauses il-requirements ta' ġol clauses differenti mingħajr ma qed insemmi clause imma ħaniġbor ir-requirements b'mod daqsxejn iktar strutturat. Mela, jekk ħanaraw is-sales process, l-informazzjoni li rridu li jkollna miktub ġo sales process huma mod ta' kif ħaniġbru requirements mingħand il-klient, mod ta' kif ħajkollna product specifications mod maqbul tal-klient x'qiegħed jistenna minn għandna u mod ta' kif il-klient qiegħed jikkonfermanna l-ordni. Ovvjament, kif diġà spjegajt l-ewwel, f'każ ta' grocer u f'każ ta' kumpanija li tagħmel tailor-made software, id-dettalji ħajkun hawn fis-sales process huwa totalment differenti. Imma l-importanti li b'xi mod jew ieħor daw il-key moments, daw il-key points during the sales process ħajjiġu dokumentati. It-tieni proċess li ħanitkellmu fuq huwa l-operational processes li huwa kif intom tagħmlu x-xogħol propju lill-klijenti tagħkom fejn ħanibdew billi ħanaraw kif jiġi pjanat ix-xogħol, kif jiġu mqasma r-riżorsi, l-ħaddiema, l-vannijiet, riżorsi differenti li għandkom biex tkunu tistgħu tagħtu x-xogħol lill-klijenti u ħanaraw x'inhuma l-steps li tagħmlu biex actually tagħtu x-xogħol lill-klijenti. Jiġifieri, jekk ħanitkellmu fuq kumpanija pereżempju li tagħmel l-aluminium, ħanaraw jekk l-ewwel proċess li jsiru huwa li noħolqu detailed requirements bil-measurements, ħanaraw kif isiru dawk u mbagħad minn hemmhekk ħadd inħoloq il-cutting list, minn hemmhekk ħanixtru l-materjal li għandna bżonn, il-materjal ħanqattawh, ħanagħmlu l-manufacturing, ħanagħmlu l-assembly, ħanixtru l-ħġieġ, ħanaqdu l-ħġieġ u ħajkollna il-prodott il-komplut. Jiġifieri nidħlu daqsxejn iktar fid-dettall fuq eżattament kif isir ix-xogħol u kif ix-xogħol ħanieħduh għand il-klient billi ħamlu l-installation u jekk ikun hemm bżonn xi tip ta' repair. Ġifieri, fl-operational processes ħanidħlu fid-dettall biex nispjegaw eżattament kif isir ix-xogħol. Il-purchasing process, l-istandard ma jgħidilniex x'irridu nagħmlu eżattament biex u mingħand min irridu nixtru, ovvjament, imma ħajajdilna li s-suppliers li ħanaħdmu magħhom b'xi mod jew ieħor irridu jkunu approved. Fis-sens li s-suppliers issa kif ħanapprovawhom aħna ħaniddeċiedu, imma b'xi mod jew ieħor irridu ngħidu li aħna naħdmu ma' dawn is-suppliers biex nixtru dawn it-tip ta' affarijiet. Irridu nidentifikaw x'sistemi ħanużaw biex aħna naqsmu mas-supplier tagħna l-informazzjoni tal-prodotti u servizzi li għandna bżonn biex nixtru minn għandu, pereżempju billi noħolqu xi tip ta' purchase order jew modi differenti hemm min isejħilha affarijiet differenti. L-importanti li mas-suppliers ħankunu konkreti u speċifiċi fuq eżatt x'għandna bżonn nixtru minn għandhom biex ovvjament kemm jista' jkun innaqsu l-iżbalji. L-aħħar ħaġa li jitlobna l-standard fil-kuntest ta' purchasing huwa li nagħmlu xi tip ta' evaluation għas-suppliers tagħna fejn bħalma aħna qegħdin nitolbu feedback minn il-klijenti tagħna biex naraw jekk humiex kuntenti bis-servizzi jew bil-prodott li qegħdin intuhom, aħna ħanagħtu feedback lis-suppliers tagħna biex nurhom biex aħna propjament naraw jekk aħniex kuntenti bis-servizz li qed ituna fil-kuntest ta' ħin, ta' flus, ta' kif jikkomunikaw magħna meta jkun hemm xi complaint jew xi delay fix-shipping, li dil-komunikazzjoni mhux bil-fors ħa naqsmuha dil-evaluation, skużawni, mhux bil-fors ħan ikkomunikawha mas-suppliers tagħna, imma jaf inżommuha b'mod intern biex naraw kif nistgħu nbidlu s-suppliers u biex naraw li s-suppliers qegħdin jaqduna bl-aħjar mod possibbli. Jiġifieri ħanasal għal punt li jmiss fejn jidħol documentation li huwa required mill-standard. Tajjeb ngħid li din hija l-iktar ħaġa li l-klijenti tbeżżagħhom meta jiġu għal ISO certification. Sfortunatament hemm il-misconception li ġiet ikkawżata minn standards antiki u minn consultants li sammew il-mindset ta' dawk l-standards antiki li ISO certification is about documentation. Dak mhuwiex vera. Hawnhekk qegħdin naraw id-dokumenti li għandek bżonn għal ISO certification li fil-verità għandu bżonn kull tip ta' business li huma il-Quality Manual. Quality Manual nistgħu ngħidulu wkoll business plan. Il-Quality Manual huwa bażikament dokument li fih ħaniġbru l-informazzjoni differenti li għandna bżonn bħala l-business tagħna. Ħanid nitkellmu
fuq internal u external factors, ħankunu qegħdin nitkellmu fuq ħajkonna l-SWOT analysis, il-pestle analysis, ħajkun post ċentralizzat fejn qed niġbru dit tip ta' informazzjoni. Il-management processes fejn bażikament ħan nispjegaw step by step ta' kif aħna nagħmlu l-key processes fil-kumpanija tagħna li sfortunatament ħafna mill-kumpaniji m'għandhomx miktub sistema ċara ta' kif isir ix-xogħol tagħhom u allura li jiġri li hemmhekk ikun hemm problemi ta' konsistenza, problemi ta' jekk persuna A qed jagħmel ix-xogħol ħajagħmilha b'mod minnhom, jekk persuna B qed jagħmel ix-xogħol ħajagħmilha b'mod ieħor. X'jiġri jekk jitlaq persuna A li kellu l-knowledge ta' kif isir ix-xogħol, dik hija daqsxejn problema u dak huwa wieħed mill-benefiċċji ta' li jkollok management processes in place li fihom bażikament għandek mod strutturat u sistematiku miktub u maqbul ta' kif isir ix-xogħol fil-kumpanija tagħkom fejn bażikament meta jidħol persuna ġdida jaħdem magħkom ħajkun qed jara dis-sistema u ħajkun qed jifhem fejn hu għandu r-rol tiegħu fil-kumpanija kif xogħlu jingħaqad max-xogħol tal-bqija tal-kollegi tiegħu u allura mill-ewwel jista' jibda jkun produttiv. It-tielet tip ta' dokumentazzjoni li għandna bżonn għal ISO certification hija process records li bażikament hija kull tip ta' software, Excel sheet, Word document, karti, etc., emails li qegħdin nużaw biex niġbru l-informazzjoni. Ġifieri l-standard mhux qed jgħidilna biex inżidu iktar karti, iktar sistemi, qed jgħidilna biex ikollna mod strutturat ta' kif niġbruha din l-informazzjoni. Ejja nidħlu daqsxejn iktar issa billi naraw il-clauses, il-requirements kollha li hemm fil-clauses differenti, imma maqsum f'daw il-kategoriji kif jien rajthom jagħmlu ħafna iktar sens fil-kuntest tal-standard u fil-kuntest tal-kumpaniji Maltin. L-ewwel ħaġa nitkellmu fuqha hija l-istrateġija tal-kumpanija. Fejn meta qegħdin naraw l-istrateġija tal-kumpanija qegħdin naraw il-mission u l-vision tal-kumpanija fejn ħanibdew l-ewwel ħaġa bil-quality policy li bażikament hija fejn nixtiequ nkunu bħala kumpanija u x'inhuma l-goals tagħna ta' fejn irridu naslu u x'jiġifieri kwalità tajba għall-klijenti tagħna. Mill-quality policy ħajkunu qegħdin joħorġu quality objectives, ġifieri jekk għadna li x-xogħol tagħna ħajasal fil-ħin, ħanagħtu numru għal x'jiġifieri x-xogħol jasal fil-ħin. Jekk ħanidin wara li ħajkollna l-quality objectives, naraw sistemi li nistgħu nużaw biex actually niġbruha din informazzjoni relating to the quality objectives. Ħanitkellmu fuq ir-riżorsi, fejn bażikament ir-riżorsi huma l-work environment, l-uffiċċju tagħna u l-għodda li aħna nużaw biex inkunu nistgħu nagħmlu x-xogħol. Ħanitkellmu fuq in-nies u nitkellmu fuq l-għodda li għandna bżonn biex inkunu nistgħu nagħmlu x-xogħol. It-tielet ħaġa hija document management fejn bażikament ħanaraw fejn ħanistorjaw l-informazzjoni, fejn ħanissejvjaw id-dokumenti li huma importanti biex inkunu nistgħu naħdmu bihom, ħanaraw mod ta' kif nistgħu noħolqu dokumenti jew inneħħu dokumenti mis-sistema tagħna biex ovvjament kulħadd ikun qed jaċċessa l-iktar dokumenti riċenti li għandna fil-kumpanija tagħna. Ħanaraw bħala customer feedback, bħala reviews, ħanaraw il-customer feedback, ħanaraw il-supplier evaluation u ħanaraw internal feedback. Bis-saħħa ta' dan ir-reviews ħankunu qegħdin naraw modi differenti ta' kif nistgħu nimprovjaw bħala business biex again immorru għal management by data, ġifieri ħanamlu review ta' information biex kemm jista' jkun nagħmlu management by data. Ħankunu qegħdin l-standard jitlobna li naraw bħala incident management kif spjegajt noħolqu sistemi żbalji xorta jista' jkun li jsiru, allura ħajkollna sistemi maqbulin ta' kif għandu jsir, ta' x'għandu jiġri meta jkollna xi tip ta' żball li sar fil-kumpanija tagħna u ħajkollna xi tip ta' sistemi li ħankunu qegħdin nimplementaw biex meta jsir żball naraw li dak l-iżball ma jerġax isir. L-infobank ħankunu qegħdin naraw ħajkollna mod ta' kif aħna ħankunu qegħdin niġbru ir-riski u l-opportunitajiet tagħna bħala business u ħajkollna post fejn niġbru l-organizational knowledge
li bażikament huwa knowledge kollu mis-sorsi differenti minn seminars, minn training, minn market analysis, minn business plan, minn meetings li jkollna mal-klijenti u minn suppliers. Il-knowledge kollu, ovvjament, irdu nkunu realistiċi f'xi ġifieri il-knowledge kollu li ħandaħlu fejn jidħol organizational knowledge, mind you. L-organizational knowledge huwa wieħed mill-iktar requirements li jaf ikun useful imma li huwa diffiċli biex timplementa bħala kumpanija. Ġifieri jien hawnhekk definitely nissuġġerixxi li tibdew ftit, li tibdew titfgħu ftit informazzjoni għax il-benefiċċju tagħha hija li matul is-snin imbagħad ftit kif jgħidu bil-qatra l-qatra tintela l-ġarra. U dak huwa il-każ għall-organizational knowledge. Ħankunu qegħdin naraw bħala il-business management li l-internal audits u l-management reviews huma sistema li għandna nkunu qegħdin nużaw biex wara u anke qabel li tiġu certified ħanaraw li l-affarijiet qegħdin isiru b'mod kif inhu maqbul. Saying li hemm f'ISO certification hija say what you do what you say. X'jiġifieri? Say what you do, jiġifieri għid x'inhuma l-affarijiet li inti tagħmel u kif tagħmilhom, u mbagħad do what you say, jiġifieri għamel l-affarijiet li inti għad li tagħmel, bażikament. U dik hija li ħanaraw fl-internal audit. Fl-internal audit prattikament ħanaqbdu request ta' klient random u ħanaraw li inti għamilt l-affarijiet kif inti għad li ħad tagħmel, x'inhuma l-steps li inti iddefinixxejt għal kif inti ħatat is-servizz u l-prodott tiegħek lill-klijent tiegħek, fl-internal audit ħanaraw li inti mxejt mal-steps li inti stess set li ħad tagħmel. Fil-management review huwa opportunità għalina biex nidħlu daqsxejn iktar fid-dettall fl-informazzjoni li ħankunu ġbarna matul dik is-sena fejn jidħol il-management system u ħanaraw kif sejrin biex naraw jekk hemm xi bidla fil-kuntest tal-business tagħna, l-internal u l-external factors jekk inbidlux, jekk hemm xi kompetituri ġodda, jekk hemm xi prodotti ġodda li jista' jkun tħanna fihom, markets ġodda, nies li nbidlu fil-kumpaniji. Ġifieri fil-management review ħajkonna mod li l-standard jitlobna li nagħmluh darba fis-sena, imma nistgħu nagħmluh iktar minn darba fis-sena, mod strutturat ta' kif aħna ħanaraw minn management review meeting għal ieħor li l-proġetti u l-actions li ħankunu qbilna fuqhom ħajkunu actually saru. L-accountability system. Ovvjament, l-ebda tip ta' kumpanija ma tista' taħdem mingħajr ma jsiru l-affarijiet u allura l-action plan u l-follow-up huwa mod ieħor ta' kif nistgħu ngħidu il-kelma internal audit. Internal audit tinstema qisha kelma daqsxejn tal-biża' imma fil-verità mhijiex għax fl-internal audit kif diġà spjegajt il-punt tagħha huwa li ħanaraw areas li nista' nimprovjaw, ħanaraw kif ħanipprioritizzaw l-iktar improvements li ħajagħżu l-iktar valur lill-kumpanija u wara ngħidu ħanimplementaw pereżempju dawn it-tliet affarijiet f'audits fil-li ħajsiru fil-futur ħannaraw li dawk it-tliet affarijiet ġew implementati biex ikun hemm il-continuation, biex ikun hemm il-plan do check act. U huwa proċess repetittiv, kontinwu, fej prattikament aħna ħankun qegħdin naraw, ħankun qegħdin naspiraw li nilħqu għal perfezzjoni imma nafu li l-perfezzjoni maħna ħanilħquha qatt. Għax dejjem hemm iktar fejn tista' timpruvja. U dawk huma l-affarijiet li ħajkollkom bżonn għal certification. Xi trid tagħmel biex tiġi certified? Prattikament biex tiġi certified trid tgħaddi minn 3 steps li l-steps huma l-ewwel step huwa li ħanitolbu lis-certification body biex ikun jista' jtina quote li prattikament nista' nlaqqakom ma' certification bodies differenti li kull certification body tiegħu għandu il-benefiċċji marbutin ma' li taħdem ma' dak it-tip ta' certification body. Ħanibatu il-request for quote, certification body ħajjibatilna formola li rridu nkunu nimlew biex ikun jista' jtina il-quote. Jekk naqblu mal-quote, ħammorru għat-tieni step li fit-tieni step ħajsir stage 1 li nistgħu ngħidulu wkoll desk audit. Fid-desk audit li jsir huwa fejn prattikament ħanibatu il-management system li nkunu għamilna lis-certification body biex ikun jista' jara li
il-management system tagħna tilħaq ir-requirements kollha tal-standard. Jekk tiftakru kif konna bdejna fil-bidu, semmejt li l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu hija gap analysis. Hawnhekk is-certification body prattikament ħajkun qed jagħmel l-istess ħaġa bil-differenza li wara li nkunu għaddejna mill-proċess ta' certification mhux se jkun hemm gap u allura l-management system tagħkom ħatkun qed tolħoq ir-requirements kollha li qed jitlob l-standard. Mela, li tliet steps għal ISO ma' certification body huma li ħanitolbuh għal-quote li ħanamlu id-desk audit stage 1 u ħanamlu l-stage 2 audit li huwa field audit fejn prattikament ħajjiġi il-certification body l-uffiċċju tagħkom u ħajara li intom qegħdin tagħmlu l-affarijiet kif intom iddefinixxejtu how you define fil-management system tagħkom. Li prattikament hija l-istess ħaġa li ħankunu għamilna fl-internal audit, just li fl-external audit ħajjiċċekkjaw ukoll l-internal audit sar b'mod tajjeb u li sar minn persuna li hija kwalifikata u li mhijiex biased, jiġifieri li ma taħdimx fix-xogħol li qed jiġi audited biex bekk inkunu nistgħu nikkonfermaw li l-internal audit sar b'mod professjonali. Meta certification body ħajara din il-ħaġa, ħajkunu prattikament lesti biex itukom iċ-ċertifikat u qisu ġimgħa wara ħadd tirċievu ċ-ċertifikat l-ewwel by email u mbagħad ħadd tirċievuh bil-posta. Xi tridu tagħmlu biex iżommuha l-ISO certification? Prattikament li tiġi ISO certified huwa just l-ewwel step għal continual improvement. Jiena nieħu gost ngħid li meta iġġib ISO certification qisek ġibt degree. Jiena fil-każ tiegħi kont gradwajt bħala engineer, meta gradwajt ta' engineer ma jfissirx li kont naf nagħmel kull tip ta' engineering li jeżisti fid-dinja. Ovvjament kelli il-foundation, kelli il-basis biex actually nibda netgħallem. U n-knowledge li għandi llum il-ġurnata ta' kif għandi nkun process engineer tal-ogħla livell ġibtu mill-esperjenza ta' fuq ix-xogħol. Li hija l-istess ħaġa fejn tidħol ISO certification. Meta ħatiġi ISO certified għandek il-foundation ta' biex tista' timprovja. Biex tilħaq livelli internazzjonali ta' kwalità u biex actually tibda timprovja l-business tiegħek, trid tħaddem il-management system għal sena wara sena fejn dejjem qed timprovja biċċa biċċa kif spjegajt l-ewwel dejjem qed tgħinja li tkun perfett imma qatt minn daħ tkun perfett. X'inhu l-affarijiet li rridu nagħmlu biex inżommuha is-certification? Prattikament irridu nibqgħu nagħmlu internal audits fejn prattikament tal-inqas kull sena irridu nauditjaw kull proċess fil-kumpanija. Irridu nagħmlu management review fejn tal-inqas darba fis-sena irridu nitkellmu fuq is-sistemi, fuq it-topics li qed jitkellem fuqhom l-standard min-naħa tal-aġenda li rridu nitkellmu fuqha fil-management review meeting u rridu nibqgħu nagħmlu s-surveillance audits fejn bażikament is-certification body ħajkun qed jibqa' jiġi għandkom darba fis-sena biex jara l-affarijiet qegħdin jimprovjaw minn sena l-oħra u biex jara li intom għadkom qegħdin timxu mas-sistemi li kontu qbiltu fuqhom. Naturalment, jekk ħajkun hemm xi tip ta' bidla fis-sistema ta' kif actually taħdmu u din ħad tiġi riflessa fil-management system tagħkom, l-external auditor u anke l-internal auditor ħajkun qed jagħmel l-audit fuq is-sistema l-ġdida li dejjem qed tiġi improvjata minn sena għall-oħra. Nispera li ħadtu gost tisimgħu fuq ISO certification, nispera li din is-session kienet useful għalikom u li actually kienet helpful biex tibdew tifhmu eżattament l-standard ta' ISO 9001 x'qed jitlob minn għandkom. Jekk għandkom xi tip ta' mistoqsijiet, nieħu gost ħafna jekk titkellmu miegħi u nissuġġerilkom li tibdew taraw l-affarijiet fejn jidħol ISO certification għax jekk toħduha bis-serjetà dan l-istandard jista' verament jgħinkom biex intom timprovjaw il-kumpanija tagħkom.